L-Aġenzija Identità ċaħdet b'mod kategoriku mill-ġdid invenzjonijiet meċħuda diġà u li għalihom spjegat b'mod ċar f'okkażjonijiet differenti. Dan b'referenza l-istqarrija maħruġa mill-ADPD is-Sibt fejn sema l-18 il-1000 persuna nataw karta tal-identità b'dettalji foloz li ma' akkużi ċaħdet kemm il-darba. Fis-stqarrija ġie spjegat kif filwaqt li l-ADPD akkużat l-awtoritajiet b'benefereġiżmu il-fatti juru diligenza u serjetà min-naħa tal-awtorità. Intqal kif għal dan il-għan l-awtorità għandha sistemi ta' verifiki interni li jsiru b'mod konsistenti mit-taqsima tal-compliance fiħdan l-istess aġenzija, filwaqt li qiegħda tikkumplimenta u ssaħħaħ il-proċessi tagħha b'numru ta' miżuri. Ġie spjegat kif fil-fatt każ relatat ma' permessi ta' residenza li hu differenti minn karta tal-identità spiċċa hawn l-awtoritajiet investigattivi wara investigazzjonijiet interna mit-taqsima tal-Compliance u l-Expatriates Unit fiħdan l-Aġenzija Identità. L-Aġenzija għaddiet l-informazzjoni inkluż il-provi kollha misjuba minna dwar xi individwi lill-Pulizija sabiex tkompli bl-investigazzjonijiet u tieħu kwalinkwe azzjoni neċessarja skont il-liġi. Reġa' ġiet ċarat li din investigazzjoni għandha x'taqsam ma' permessi ta' residenza u mhux karti tal-identità kif qalet l-ADPD. Intqal kif bl-istess mod huma fira l-kummenti marbuta mal-isptar meta l-awtoritajiet tas-saħħa diġà spjegaw li l-każ li saret referenza għalih fid-dominju pubbliku fl-aħħar ġimgħat huwa għal kollox differenti u ma kellux jaqsam xejn ma' allegazzjonijiet li setgħu saru u li ġew irrepetuti mill-ADPD. Identità sostniet li ma tittollera l-ebda forma ta' abbuż jew azzjonijiet li b'xi mod jew ieħor jaffettwaw l-integrità tagħha u l-fiduċja tal-pubbliku fiha.